mhux faċli li tkun raġel. Tħobb mara waħda u tkun fidil. It-tentazzjoni toħloq pressjoni. Il-pis tar-raġel huwa tqil. Bil-fors trid taħdem għall-familja u l-mara l-belt għax hemm is-sejl. Tiġġieled magħha u tgħaddi tagħha timlik bix-xema tard bil-lejl. Mara tal-ġen iġġennet għal waraja u dawrek fuq subajja. Issa naxtrajt ta' ħuda mara tal